Kollha kemm aħna nkunu f'sitwazzjoni ta' jew forsi ansjetà, nkunu qed ninkutaw fuq xi ħaġa, jew il-famużi Monday blues, illi wara weekend forsi mal-familja tħossok stramp li rġajt mort ix-xogħol, però għall-grazzja t'Alla hemm soluzzjoni. U skont Dr. Nicholas Briffa u psychologist oħra kbar madwar id-dinja din hija l-famuża gratitude, il-gratitudni. Illi inti tkun grata għal dak kollu illi għandek anke naqriet żgħar. Mela pereżempju, ejja ngħidu qed tħossok ansjuża jew irrabjata u tieqaf dawk ftit sekondi u tajt jiena biex nista' nkun ferħana llum, jiena biex nista' nkun eċitata llum, jiena x'nista' napprezza llum. U tibda tgħid pereżempju napprezza li għandi parajnej, napprezza li nista' nxomm, napprezza li nista' nisma', napprezza li għandi par idej, napprezza li għandi par saqaj, napprezza li għandi d-dawl, napprezza li għandi television, napprezza li naf nafas ir-remote. Tgħidu dawn kollha ċuċati żgħar. Però l-moħħ anke jekk jiffoka fuq dawn iċ-ċuċati żgħar u inti tihom valur, inti tgħid kemm huma importanti daw kemm jiena lucky għax naf li hemm ħadd ieħor li m'għandux id, m'għandux għajn, m'għandux sieq, m'għandux xogħol, m'għandux remote, m'għandux television, m'għandux dawl. Forsi m'għandu xejn, jew ħafna nies illi forsi m'għandhom xi waħda jew aktar minn daw. Apprezza kull nitfa illi għandek u tara moħħok kif jaqalak minn dak l-istat ta' ansjetà, ta' rabja jew ta' nervi u jitfak fi stat ta' ħafna iktar paċi. Il-qudiem ħan naqsam magħkom anke ftit lista illi kont għamiltina fil-passat relatata ħafna għax forsi tista' anke tgħinkom, però għallum ħan nitlobkom illi intom taħsbu naqra fuq daw, taqbdu naqra il-mobile tagħkom, taqbdu karta u lapes, ġifieri jew karta u lapes jew il-mobile u tiktbu l-lista ta' dawk l-affarijiet nitfa' kemm huma nitfa' li tapprezzaw, li tirringrazzjaw lill-Alla, lin-natura, sejħu li tixtiequ ta' dak li għandkom. Jekk tallimtu xi ħaġa minn dal-video u jekk taħsbu illi tistgħu tagħmlu l-ġid bih, ħadlobkom tagħmlu share jew love, tajjeb anzi, like jew love u tagħmlu daqsxejn share. Ħalli jekk il-bambin irid inkomplu ngħinu lil kemm nistgħu nies, ħalli l-kwalità tal-ħajja tagħna tibqa' titjieb. Niltaqgħu.